Kif hemm ħabbar il-kumpanija Aurobindo li tispeċjalizza fil-qasam tal-farmaċewtika tinvesti mal-10 miljun euro fuq proġett ġdid. Investiment mifrux fuq sentejn fil-manifattura u l-ittestjar tal-prodotti u mediċini fil-qasam tal-onkoloġija u l-espansjoni tal-laboratorji. Fid-dawl ta' dan l-investiment Aurobindo firmat ftehim mal-MCAST biex aktar studenti nataw opportunitajiet ta' apprentistat magħhom. Silvio De Bono, president tal-bord tal-gvernaturi tal-MCAST, spiega li dan se jkompli saħħaħ il-kollaborazzjoni ta' bejnithom. Allum hemm numru ta' studenti li ġejjin mill-Istitut ta' Xjenza Applikata li jaħdmu fil-laboratorji tal-Aurobindo, però barra minn hekk l-ftehim li qegħdin nagħmlu għamilna llum qegħdin jilħaq areas oħrajn. Ġifieri qegħdin naħdmu biex inkabbru l-apprentistat, qegħdin naħdmu biex ħaddiema li jaħdmu fl-Aurobindo stess ikunu jistgħu jkabbru l-iskills tagħhom billi jattendu programm mill-MCAST. Permezz ta' tkabbir ekonomiku qawwi u rross fil-kontijiet fl-aħħar xhur, Aurobindo wetqet sensiela ta' investimenti. Investimenti li kienu possibbli grazzi għad kabir ekonomiku qawwi u r-roħs fil-kontijiet ta' dawl u l-ilma. Bekk issa Aurobindo li tħaddem għal 120 persuna se tinvesti f'aktar impjegati. Qegħdin antiċipaw li nittilgħu ma' 300 ruħ u l-skills għad nħarsu li huma kemm mill-lat ta' analitiku, ġifieri mill-lat ta' xjenza, fil-fatt li kif firmajna dan l-agreement mal-MCAST illum, kif ukoll minħata ta' production. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo wera s-sodisfazzjon tiegħu għal kif l-istudenti tal-MCAST se jgawdu minn aktar opportunitajiet grazzi għal Aurobindo. Inna rrid ningrazzja ħafna lill-kumpanija Aurobindo u l-MCAST li flimkien qed jaħdmu biex iresku ħafna lejn xulxin id-dinja tal-edukazzjoni u d-dinja tal-industrija. Dawn għandhom bżonn lil xulxin, ġifieri li d-dinja tal-industrija titħol fid-dinja tal-edukazzjoni u d-dinja tal-edukazzjoni titħol fid-dinja tal-industrija u jaħdmu flimkien.